B'investiment ta' €2,200,000 l-Aġenzija Infrastruttura Malta se tirristawra il-mina ta' Għajn Dwieli li nbniet 120 sena ilu. Din it-twila 110 metri taħt il-Bastjun ta' San Pawl u taqqat triq Għajn Dwieli Fraħal Ġdid ma' triq it-tlet tibliet f'Bormla. Il-perit tal-proġett Kajlien Borch Marks spjegat li se jkunu qed jiġu introdotti wkoll sistemi għal kontra-nirien dawn li jimmarka d-direzzjoni tal-ħruġ waqt evakwazzjoni kif ukoll tagħmir minn fejn jiċċempel għall-għajnuna f'każ ta' emerġenza. Ħankunu qed nittrattaw il-blat tal-mina billi nkunu qed innatfuh, ħankunu qegħdin ukoll naraw jekk hemmx problemi strutturali fil-mina u anke fil-xaft tagħha li jinstab fin-nofs tat-tul tagħha fejn hemm xaft mibni bil-ġebla Maltija. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch spjega li dan il-proġett qed jitnieda hekk kif dalwaqt jitlesta li renovar ta' 4 mini prinċipali li għandna fis-sistema tat-toroq arterjali f'pajjiżna. Mbagħad hemm ukoll element ta' sigurtà. U dak huwa li n-nies ħajkunu qed jaraw issa fil-ġimgħat li ġejjin fuq l-4 mini l-oħra illi waslu fl-aħħar fażi tagħhom. Illi anke mix-xogħlijiet li saru hemmhekk tallimna ħafna x'għandu jiġi rripetut hawnhekk u x'm'għandux jiġi rripetut fuq dawn ix-xogħlijiet.